Ma nistawx nirriskjaw inkomplu nħarbtu s-suq tax-xogħol. Dan kien il-messaġġ li twassal mill-Malta Chamber fl-ambitu tad-diskors populisti li sar fl-aħħar jiem mill-kamp laburista, diskors xprunat mill-MP Daniel Attard. Il-kwistjoni kollha marbuta mal-lif kulturali applikat biss għal ħaddiema tal-Gvern. Skont il-Malta Chamber, proposta ta' dan it-tip tpoġġi platta d-deb quddiem sezzjoni waħda ta' ħaddiema għad-detriment ta' eluf kbar ta' ħaddiema oħrajn, sidin ta' negozji u nies fl-industrija li qed idawru ir-rota ekonomika tal-pajjiż. Iċ-Chamber spjegat li il-pajjiż ma jaffordjax li jispiċċa f'sitwazzjoni fejn l-industrija u n-nies fin-negozju jitħallew waħedhom iġorru l-piżijiet. Fl-istqarrija sar appell sabiex policies relatati mal-lif jew family friendly measures għandhom isiru b'mod responsabbli u jiġi assigurat li dak li jingħad ma jkissirx il-produttività u l-kompetittività ekonomika. Min-naħa tagħha l-Malta Chamber tibqa' kommessa għal dialogu kostruttiv, iżda appellat biex ma jkunx hemm miżuri li joħolqu żbilanċ. Fuq kollox wissiet illi l-prosperità fit-tul tiddependi fuq azzjonijiet illi jkunu ġusti u governanza responsabbli.